Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil jiġġustifika għal għandu jieħu xi forma ta' rimunerazzjoni mill-Partit Nazzjonalista. Waqt il-programm Għandi xi ngħid ta' Andrew Azzopardi, Simon Busuttil saħaq li jkun ġust li jieħu xi forma ta' ħlas għaliex hu qiegħed jaħdem full-time bħala kap tal-partit u filgħaxija jrid imur il-Parlament jagħmel xogħol ta' kap tal-Oppożizzjoni. Illi jiena llum qiegħed nagħti servizz full-time fil-partit. Sewwa? U fil-għaxijiet kif inhu d-dover tiegħi wkoll immur il-Parlament. Għandi l-paga ta' kap tal-Oppożizzjoni, però mill-partit ma nitħallas xejn minkella li hemmhekk huwa l-post fejn jiena nagħti s-servizz tiegħi full-time. Sigħat biss wara din l-intervista, Simon Busuttil ħabbar li fis-7 ta' Ġunju il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jorganizza maratona ta' ġbir ta' fondi. Il-ġimgħa l-oħra f'intervista li tal il-ġurnal lokali, Simon Busuttil qal li se jirrifjuta salarju mill-Partit Nazzjonalista sakemm titranġa l-għada finanzjarja tal-partit. Dikjerazzjoni li tfisser li jekk is-sitwazzjoni titjib se jkun qed jippretendi xi forma ta' rinumerazzjoni mill-Partit Nazzjonalista. Simon Busuttil mill-ġdid is-sitt filgħodu irrepeta din id-dikjarazzjoni. Li kieku l-partit qiegħed f'qagħda finanzjarja tajba, forsi ikun ġust illi jiena ningħata xi tip ta' remunerazzjoni għalhekk. Din id-dikjarazzjoni tal-Kap Nazzjonalista xejn ma niżlet tajjeb mal-impjegati tal-Partit Nazzjonalista li għadhom qed jistennew biex jieħdu l-paga tagħhom. Il-problemi finanzjarji fih dan il-Partit Nazzjonalista inkixfu madwar xarejn ilu. The Malta Independent on Sunday illum tirrapporta kif l-impjegati huma diżullużi illi minkejja li hemm tmexxija ġdida xejn ma nbidel. Il-Gazzetta tirrapporta kif hemm ħaddiema li irrassenjaw ruhom li jew jibqgħu fis-sitwazzjoni li qegħdin fih jew inkella jsibu impjieg ġdid. Ġie rapportat ukoll li l-impjegati tal-Partit Nazzjonalista għadhom ma rċevewx il-ħlas għall-overtime infrar u anqas ma tħallsu tal-bonus ta' Marzu. Kien irrapportat ukoll li l-impjegati għamlu pressjoni fuq l-union ħaddiema maqudin sabiex din issejjaħ azzjoni industrijali li iżda wara negozjati fit-tul ma sejħux hekk kif il-Partit Nazzjonalista kien jispiċċa f'sitwazzjoni imbarazzanti għal fatt illi l-Partit Nazzjonalista ma kienx ikun f'pożizzjoni illi jirrapporta l-elezzjoni tal-ħatra tal-viċi kapijiet tiegħu.